Il-Ministru għall-Finanzi Scicluna qal li d-delegati tal-Partit Laburista għandhom jistaqsu x'għandu bżonn il-Prim Ministru għas-snin li ġejjin dan meta jiġu biex jivvutaw għal kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament. Scicluna qal dan meta indirizza konferenza tal-aħbarijiet li fiha tkellem dwar l-esperjenza tiegħu fih dan il-Partit Laburista fosthom ħidma brabta ma' drittijiet tal-ħaddiema. U allura kont qed naħdem fuq ħafna rapporti u nikkonsulta magħhom biex naraw illi sew bħala partit u sew bħala management fit-tarzna dan il-prinċipju tal-ħaddiem l-ewwel qabel kollox il-ħaddiem kif jista' jimprovja lilu nnifsu. Ġifieri dak kien il-kontribut tiegħi lejn il-partit, kulħadd kien jaf where I stand. Scicluna tenna li kien mitlub jikkontesta mill-Prim Ministru u enfasizza li l-Prim Ministru għandu bżonn lil xi ħadd bħala li l-eminija tiegħu li tindirizza l-ħsara li saret lil pajjiżna qabel l-elezzjoni ġenerali. Qal li min mit-tliet kandidati għal din l-elezzjoni jieħu din il-kariga jrid imur idur il-bliet kapitali tad-dinja jitkellem fost l-oħrajn ma' banek ewlenin, gvernijiet u awtoritajiet regolatorji biex jara li tissewwa l-ħsara li saret. Filwaqt li qal li din l-akbar sfida l min jilħaq qal li hu qed joffri kompetenza, esperjenza u lealtà. Li l-pożizzjoni ta' deputat Prim Ministru huwa il-right hand tal-Prim Ministru jkun ikollok lealtà assoluta, però mbagħad trid tkun hemm kompetenza u esperjenza għaliex iċ-challenges huma kbar. Jiena bħala Ministru tal-Finanzi nista' nifoka fuq l-ekonomija u l-finanzi li huma importanti, però l-kompetittività ta' pajjiżna tiddependi minn barra, mill-investituri, mill-awtoritajiet, mill-rating agencies u sfortunatament saret ħsara kbira lejn pajjiżna mill-oppożizzjoni qabel l-elezzjoni li trid tissewwa.